Min jannar ta' din is-sena l-Amministrazzjoni tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MKAST affettwa t-tibdil u ċaqliq f'responsabilitajiet u dekasteri varji. Dan skont stqarrija maħruġa mill-MKAST stess fejn intqal kif l-ewwel kwart din is-sena skont ir-rakkomandazzjonijiet tar-rapport tal-Awditur Ġenerali bdiet tiġi implementata bidla fis-sistema tal-payroll li tinkludi inbuilt verification system integrata ma' numru ta' sistemi oħrajn li jassiguraw livell għoli ta' governanza u trasparenza. Dan b'referenza għal każ fejn kunsillira fis-Siġġiewi Francine Farrugia li sa din il-ġimgħa kienet għadha kunsillira nazzjonalista tresqet il-qorti b'rabta ma' allegat miżappropriazzjoni ta' fondi mill-istess kulleġġ. Intqal kif din is-sistema ġdida bdiet tiġi introdotta f'fażijiet sabiex tiġi assigurata tranzizzjoni effiċjenti u mingħajr skossi tul ix-xhur tas-sajf ħalli eventwalment tieħu post is-sistema preeżistenti. Dawn ix-xhur huma ideali minħabba l-vaganzi tal-istudenti fi żmien meta jsiru ħlasijiet iżgħar għal servizzi mogħtija mill-impjegati tal-MKAST. Il-kulleġġ jinforma lil pubbliku ġenerali li reġa' sottometta lilu nnifsu għal skrutinju ta' awditjar estern billi ingaġġa lil waħda mill-kumpaniji ewlenin ta' awditjar f'pajjiżna biex tanalizza proċessi u tirrakkomanda azzjonijiet varji. L-MKAST qed isegwi l-evoluzzjoni tal-każ kif ukoll il-proċessi legali varji, inkluż dawk li jwasslu għal restitwizzjoni tal-fondi pubbliċi involuti. Intant f'istqarrija mill-Ministeru għall-Edukazzjoni ġiet innotata l-istqarrija maħruġa mill-MKAST li fiha ġie spjegat x'sar u dak li se jkun qed iseħħ biex ikunu assigurati sistemi interni aktar b'saħħithom u l-irkupru ta' fondi pubbliċi. Intqal li fil-waqt li bħal dejjem il-Ministeru jirrispetta l-indipendenza u l-awtonomija tal-MKAST, il-Ministeru se jkun qed joffri l-appoġġ kollu li huwa meħtieġ permezz tad-Direttorat tal-Awditjar Intern u konformità fih dan l-istess Ministeru. Id-Dipartiment tal-Awditjar Intern u Investigazzjonijiet se jkun qed iwettaq investigazzjoni indipendenti u skrutinju sħiħ blodot kollha mogħtija lilu mill-liġi. Il-Ministeru qed isegwi dan il-każ serju jeżiġi li ssir ġustizzja sħiħa temmet tajt l-istqarrija.